Il-lejla tajba ħbibti u fl-ewwel lek tas-semifinali tal-Koppa Italja fl-Allianz Stadium ta' Turin, Juventus jelbu lil-Lazio bl-iskor ta' 2-0. Kienet pattija sportiva wara it-telfa fl-aħħar 10 sekondi ta' nhar is-Sibt li għadda, fejn fiha ma rridux nilludu ruħna li f'daqqa waħda s-serraġa ġie kollox taħt kontroll għax kienet logħba b'żewġ ċuċuħ fejn fl-ewwel taqsima rajna it-tim Juventin pjuttost nervuż. Saħansitra kien hemm ftit ta' battibekki bejn Vlahovic u Cambiaso li tantu hekk illi fit-tmiem din it-taqsima il-plejers daħlu lura fost it-tisfir. Ta' min jgħid imma Juventus fl-ewwel 10 minuti bdew tajjeb imma mbagħad tħassar penalty qed jgħidu li kien offside min-naħa l-oħra jiena mhux il-mertu ta' dan il-video blog jgħidu huwa xi ħaġa simili jiena l-logħba tal-Inter ma rajtix il-bieraħ kif kien fl-azzjoni Thuram u qed jgħidu tal-Inter il-partita kompletu tagħna ta' il-penalty minix ħanidħol ġo kontroversi arbitrali. Jien iktar għandi dubju fuq penalty li kellna fit-tieni taqsima fuq Chiesa, però mbagħad meta niġu għat-tieni taqsima rajt Juventus kif fil-verità nixtieq nara. Jekk ikun rajt Juventus hekk l-aħħar 9 logħbiet, forsi konna niġbru xi ftit punti iktar mis-7 li ġbarnax. Prattikament Juventus fit-tieni ħaf pressaw b'mod kompat it-tim kollu, sabu ħafna lil xulxin ukoll. U ħaġa stramba ħafna illum u ġrat preċedentament fil-logħbiet oħrajn li mill-kurva Juventina kien hemm koro favur Allegri. Kulħadd bniedem mitfehma imma qed jiena ngħid stattafat x'ġara li ma logħba intlaqbet taħt għajnejn is-sit ta' Juventus John Elkann illi naħseb rid jagħti tifsira illi hu qiegħed hemm u nispera li hu qiegħed hemm għax nixtieq nara naqra iktar ħeġġa mhux li joħroġ il-finanzi biex iżid il-kapital biss. Prattikament il-ground illum kien ukoll xi ħaġa pożittiva sold out kien hemm 39,000 bi ftit ma kienx. U niġi għal Pagelle Perin sitta, prattikament Perin li huwa l-goalkeeper tal-Koppa Italja nista' ngħidlu kien spettatur mingħajr ma ħallas. Kull ma kien hemm azzjoni dik id-daqqa taras li marret mal-Minduda ma meqpija Lazio ma tawx xut wieħed fil-lastej. Gatti li iktar ma beda jgħaddi ħin fil-logħba iktar rajtu tieb oġobni l-komportament tiegħu għal fatt li daqqa la karta safra fl-ewwel taqsima li sfortunatament se jkun sospiż għat-tieni leg ġewwa Ruma li se tintlagħab fit-23 ta' April. Bremer 7, Bremer verament qed ikun konsistenti u kompla fuq il-wirja tas-Sibt li għadda m'għaliex ċentimetru la lil Immobile qas il-Castellanos. Danilo 6.5 leadership perfett. Cambiaso 7 speċjalment fit-tieni taqsima Cambiaso wera li għandu kapaċitajiet tajba, sostituit li l-aħħar minn wara li għamel froġa għala karta safra jiena li kienet ksoħat. McKennie speċjalment ukoll fit-tieni taqsima tejjeb u wera wirjiet simili kif wera fil-lig fl-ewwel parti. Kifet 7 sostituit minn Alcaraz ir-ritorna wara xahar minn injury u verament nixtieq nara lil dan il-plejer Arġentin mislu finanza u Southampton jingħati iktar ħin għax nemmen li għandu potenzjal. Locatelli ħaqqu 6 Locatelli illi qassam il-ballun lejn Chiesa fakarni ħafna fl-inserimenti ta' Bonucci xi ħaġa li sfortunatament neqsin minnhom Juventus dawk il-passes nofs il-ground il-qoddim. Rabiot rajna naqawirjiet aħjar minn li kellu dal-aħħar
sitt oħra, jalla jtajjeb, forsi Kostic tibqa' l-ikbar diżappunt, 5.5, speċjalment fl-taqsima deru kol nervuż, ma xtaqx ħaġa iktar minn da pres. Sostitwit minn Alexandro illi ntlaqab tisfir kbir. Chiesa xogħol go bellezza u ħadem ħafna fit-tieni taqsima nabżar danejt illi ma li jafas il-gas u it-tim il-ġenera tajjeb. Sostitwit minn Yildiz illi għamel żewġ mossi ta' klassi, speċjalment kellu xut minnhom fakkarni fi żminijiet ta' Del Piero. Vlahovic 7.5, skurja l-ewwel go fil-Koppa Italja. Patta għal dik it-tkeċċija kontra Genova, sissa t-total ta' goals huwa 16, 15 fil-lig fil-Koppa Italja. Allegri illum intih 6. Ma jfissirx li kollox ġie perfett kifet, imma speċjalment fuq li rajt lejt minn mill-logħba illum kien ħaqqu 6. Jalla din il-logħba sservi ta' moral sabiex hekk il-Bambini rrid nhar il-ħadd fil-għaxija nirritornaw għar-rebħ fil-kampjonat, Bologna kull metin 2 punti taħtna, logħba mal-Fiorentina. U qabel intemm żewġ aħbarijiet, waħda minnha tal-merkato fejn id-direttur sportiv tal-Juventus Next Gen minn diskrezzjoni li sejjer man Napoli ta' De Laurentiis, issa De Laurentiis ma sarx jiddejjaq ħammeċ id-deħ mal-Juventini, hija probabbli botta u risposta ħalli nuża dawk il-kliem għal-messaġġ li ġej wara li l-Juventus kienu ħadulu lil Giuntoli u qed jingħad li mingħand Napoli ġej Giuseppe Pompilio li kien li t-leminija ta' Giuntoli, qed jissemma wkoll mal-Juventus li ħaju post manna Stefano Stefanelli li huwa direttur sportiv tal-Pisa u qed jissemmew x'inhu oħrajn. Ovvjament dan għadu l-bidu aktar ma il-ġurnalist Mughini li jien għandi ħafna fiduċja fih qed jgħid li Juventus ftehim għad mod għandhom kuntratt ta' sentejn b'optional 3. Ġifieri m'għalix ġurnalist kwalunkwe di u l-iktar ħaġa importanti għalfejn tagħna bħala programm inħeġġitkom speċjalment partitarji tal-futbol Malti għada fit-8:30 fil-għaxija il-programm Botta u Risposta mal-editur Antonello Obera, il-mistiden residenti Roberto De Brincat, kif ukoll rappreżentanti mill-klabs li qegħdin jiġġieldu ir-relegazzjoni fil-Premier Malti. Ħajkun programm tassew interessanti. Nħaġġixkom titilfuħx, forza Juve fejn u alla fejn kollox issa għall-logħba tal-ħadd. Saħħiet u lejl tajjeb.